Għal Rock for Richmond għandoqqu setlist li huwa pjuttost varjat, il-maġġor parti ħajkun mill-EP li ħriġna s-sena l-oħra, Maqsuma, imma ħajkun hemm xi sorpriżi li hemm law ukoll, mhux ħanejdilkom għalissa. Karmaġenn huwa proġett kollaborattiv ta' Noah Fabri ma' diversi mużiċisti u artisti mix-xena lokali. Proġett li ilu attiv sa mill-2019 u li ser ikollna l-opportunità narawhom waqt is-7 edizzjoni tal-kunċert annwali ta' ġbir ta' fondi organizzat minn Richmond Foundation, Rock for Richmond, nhar 18 ta' Lulju ġewwa l-ġnien tal-Arusa tal-Mosta. Illum ninsabu għand Noah biex nitkellmu dwar il-preparamenti li għaddejjin bihom Karmaġenn għal din il-lejla mużika għal kawża ġusta. Karmaġenn kien proġett li bdejt jien madwar 7 snin ilu issa. Oriġinarjament l-idea kienet li jkun album wieħed biss. U l-idea kienet li jkun album storja u li nikteb kull diska ma' xi ħadd differenti mix-xena u rrid speċi ta' niċċellenġa lil innifsi biex ninfetaħ tip ta' songwriting ġdid għax kon naf li speċi waħdi ma nistax inkompli nikteb id-diski tipo waħdi u kelli bżonn ninfetaħ konsert parti mix-xena wkoll allura rrid nikkollabora ma' kemm stajt nies. Allura fuq l-ewwel album insomma hemm lista ta' kollaboraturi. U minn hemm isu dak l-ispirtu żammejtu għal dak li spiċċaw mbagħad isiru l-albums ta' wara li mhux bil-forsi jkun hemm storja ma jkunx koncept album neċessarjament imma l-ispirtu kollaborattiv hemm għadu. Issa jisu fl-aħħar 4-3 snin jisu l-line-up tal-live jisu anke daqsxejn, ilna daqsxejn doqqu flimkien ukoll. Fl-istess ħin jisu xorta nibqa' miftuħ għal kollaborazzjonijiet ma' nies differenti. Rock for Richmond naħseb ili mmur ma nafx jekk mill-ewwel wieħed imma wieħed minn tal-ewwel żgur meta kien għadu jsir fil-ġinien ta' Mount Carmel ħadd-tard. U dejjem ikun gig li kollu atmosfera sabiħa u daqsxejn differenti fis-sens li tkun taf il-fejqiet miġbur huwa gig li jkun hemm ħafna nies jġibu l-familji u jkun hemm atmosfera ferrikija ħafna u l-volontira tal-Richmond u l-ħaddiema tal-Richmond li kienu qed jaħdmu hemmhekk ukoll ikunu qed jagħmlu xogħol siewi ħafna ġifieri u naturalment għalina u għal kull min idoqq huwa ta' importanza kbira li nagħtu s-support tagħna għax-xogħol li